Inselmilkom u nistedinkom għat 72 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ħadd il-palm niftakru fi dħul trionfali ta' Ġesu fil-belt ta' Ġerusalem u l-Knisja din is-sena tatina r-rakkont sabiħ immens tal-passjoni ta' Ġesu skont San Luqa. Sejrin nisimgħu id-batijiet li minnhom għadda l-mulej Ġesu mill-Ġetsemani sal-aħħar nifs tiegħu fuq il-Kalvarju. Meta nqablu flimkien ir-rakkonti tal-passjoni nindunaw illi kull evanġelista għandu il-ġrajiet jew id-dettalji partikulari tiegħu. Forsi l-aktar partikular, l-aktar dettall li jolqotni fir-rakkont tal-passjoni ta' San Luqa huwa dak id-dialogu sabiħ li propju fuq is-salib Ġesu jagħmel ma' dak li msejjaħ il-ħalliel it-tajjeb. Quddiem it-tiġriba tal-ħalliel ieħor illi bħal Satana jisfida lil Ġesu biex ma jagħmilx ir-rida t'Alla biex jinżel minn fuq is-salib u jsalva lilu nnifsu u lilhom ukoll iż-żewġ ħallilin mislubin miegħu. Ekku, quddiem din it-sfida Ġesu ma jaqax għal dan it-tiġrib, imma jdur lejn il-ħalliel it-tajjeb illi jikkundanna l-kliem tal-ħallil ieħor. U minn qalbu toħroġ dik il-kelma tant sabiħa: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Xi ġmiel. Propju fuq il-Kalvarju f'dak il-mument drammatiku, traġiku tal-fidwa tagħna, għandna bniedem illi jaraf illi il-Messija msallab, il-wiċċ tal-ħnina tal-Missier seta' jsalvah anki f'dak il-mument. Isu bħal donnu bat ta' qima u ta' adorazzjoni u ta' fiduċja sħiħa, allura kif edna u kif sejrin nisimgħu seta' jdur lejh u jgħidlu: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U t-tweġiba ta' Ġesu tagħti r-raġuni għal passjoni ħarxa tiegħu. Illum tkun miegħi il-ġenna. Xi grazzja jkollna jekk waqt il-qari tal-passjoni u matul din il-ġimgħa mqazza kontinwament intennu b'fiduċja, b'qima, b'adorazzjoni: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Jalla l-kelma ta' Ġesu illum tkun miegħi il-ġenna tixprunana biex ngħixu bil-fidi b'tama kbira u mimlin imħabba bħall imsallab. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.